Sa issa għadu ma ntlaħaq ebda ftehim dwar is-suppost riformi li jrid jagħmel il-Gvern fil-liġijiet tal-ippjanar, riforma li ġabet magħha kontroversja enormi. Kampanja Ġustizzja għall-Art fis-Sqarrija preċiżat li bħalissa m'għandix idea dwar li bidliet li l-Gvern bestibu jagħmel fir-riforma tal-ippjanar peress li l-ebda abbozz ma ġie ċirkulat. Dan it-ħassib intwera mill-laqdiet Ramblers Association of Malta fl-imkien għall-ambjent aħjar, Friends of the Earth Malta, il-Moviment Graffiti, BirdLife Malta, Nature Trust Malta, Għawdex, Wirt Għawdex u l-Front Żgħażagħ għall-Ambjent. Il-kampanja Ġustizzja għall-Art mhix f'pożizzjoni li tirrevedi xi tibdil dejjem jekk sar tibdil u lanqas impenjat ruħha għal xi emendi jew ftehim. Il-fatt li saru taħt idiet mal-Gvern ma jfissirx li ntlaħaq xi ftehim. Fin-nuqqas ta' aktar informazzjoni l-pożizzjoni tal-kampanja tibqa' l-istess. Jiġifieri li l-abbozz ta' liġi 143 u 144 kif ukoll il-legal notices relatati għandhom jiġu rtirati.